Ta' sentejn u 9 xhur kont diġà bdejt bati dijanjosi b'marda terminali. It-tabib Galvanja kien ġi jżur iswali, niżgur ħolma kera ma tinħass reali. U l-ġenituri meta saru jafu żewġ tiqlub illi bdew jitqalu. Il-ġranet jitwalu li l-jili jiqsaru ngħixu biss għallum għadha ħadd ma jafu. Minn hemm terapija u ċaqlaqna ftit, kont dejt tibda tmur il-boxing kellek biss 3 snin. Ħridt tissegwi l-passi nannu li pull boxer għalik dejjem kien dan ix-xempju eżempju għażiż. Bottino Kers dejjem biss support, Angelo Reni għall-plita f'tħobb. Iż-żmien kompla jtir u inti komplejt tikber, għallimtna l-valuta vera l-ħin xi jfisser. Żammejna jdejn xulxin minn dejjem bħalma taf, dejjem u rejt kuraġġ anke meta fit-tarf. Għalina int gwerrier qalbin, tul dan iż-żmien maqudin flimkien. Mikel eżempju ċarta kif tkun qalb ta' ljun, battalja wara l-oħra soldat f'kull staġun. Erfajt il-pis dejjem kont deċiż, kun naf li nħobbuk dejjem hawn għalik. Ta' 9 snin Londra kellek tmur, l-aħħar battalja suppost kella tkun. Għal 9 xhur qalbu ġieħ mistur, bimħabba pura u kuraġġ ta' sur. Ta' 10 snin ġejt lura u nafu li batejt, sa parzjalment lift id-dawl ta' jnejk. ċorta bqajt titbissem bil-familja ħdejk, bqajt titrenja l-boxing qatt ma battejt. Kon naf li l-kuġini dejjem hawn għalik, żgur ma tgħaddi xi ġurnata li ma jaħsbux fik. Ommokum issierek Matteo Rakel, iħobbuk bla is li tiegħek saru id-del. Itzija Phyllis, Simon u Noel, dejjem ta' support biex jaraw qalbi mlija. Innannu Lippu u inna Rosaria, nħobbuk Miguel għal tul din il-ħajja. Żammejna jdejn xulxin minn dejjem bħalma taf, dejjem u rejt kuraġġ anke meta fit-tarf. Għalina int gwerrier qalbin, tul dan iż-żmien maqudin flimkien. Mikel eżempju ċarta kif tkun qalb ta' ljun, battalja wara l-oħra soldat f'kull staġun. Erfajt il-pis dejjem kont deċiż, kun naf li nħobbuk dejjem hawn għalik. Miguel, jiena Antea, din id-diska dedikata għalik minant il-familja kollha. Nafu kemm kont ferħan meta nżidt mill-Ġermanja grazzi għazzjona Will. Aħna dejjem warajk, ftakar li nħobbuk Migi.